Ir-rapport tal-Kummissarju tal-Standards għamilha ċara li l-Ministru Clint Camilleri instab ħati ta' ksur tal-etika. Iżda, Robert Abela tibqa' jinsisti li hu deċiżjoni finali dwar Clint Camilleri u allura dan se jibqa' jifforma parti mill-kabinett tiegħu. Ir-raġuni qed tipproteġih ġifieri. Weġibt mhux kwistjoni ta' nipproteġih jew mhux nipproteġih, diġà ħadd deċiżjoni dwaru għal raġunijiet illi semmejt mal-kollegi tiegħek, għal raġunijiet li ħorġu mid-deċiżjoni tal-Kumitat. Meta kien mistoqsi f'Kassilja dwar l-iskandli tal-mara ta' Clayton Bartolo, Amanda Muscat huwa qal li hi rritornat il-flus. Hawnhekk qed nitkellmu dwar il-ħaddiema, ma taħsibx li dawn l-istess ħaddiema għandhom ikunu stmati daqs il-mara ta' Clayton Bartolo? L-individwu kwistjoni rrifondit kull ċenteżmu illi tħallas ekstra skont ma jirriżulta mir-rapport tal-Kummissarju tal-Standards. Xi ħaġa li għamlitha wara qabdet tisraq minn but il-poplu Maltu Għawċi. Dawn eluf ta' euro li ħadet Amanda Muscat ittieħdu għal xogħol fantażma mal-Ministru Clint Camilleri hekk kif ma ppreżentax imqar email waħda bi prova ta' xogħol, apparti l-eluf ta' euro li allegatament ħadet fuq ftehim separat li għamlet ma' kumpanija Taljana. Robert Abela kienet wieġeb dawn id-domandi wara konferenza tal-aħbarijiet dwar l-ftehim kollettiv għal ħaddiema taċ-ċivil li ma' ftehim kollettiv kien ikun ferm iktar b'saħħtu li kieku l-gvern ma tajjarx miljuni kbar fuq skandlu wara l-ieħor. U mistoqsija kull se jkun qed jilqa' Clayton Bartolo lura fil-kabinett fi żmien li ġej l-istess bħalma sar ma' Rożijan Kutajjar huwa ma kkommetti xruħu li dan mhux se jkun qed isir. Is there a chance that Clayton Bartolo will be reaccepted into the Labour Party group and will he be allowed to contest the election on the Labour Party? Diġà ġejt mistoqsi din id-domanda, l-fatti issa jew l-allegazzjonijiet iktar mill-fatti għadhom friski, għadu wieħed qiegħed propju fl-infanzja ta' dan il-każ fis-sens li nafu x'ħareġ s'issa fil-xena pubblika. Naħseb għaduk minni biex wieħed iwieġeb dik id-domanda. Intant mistoqsi dwar letturi tal-MCAST Abela rikonoxxa li l-studenti qed jiġu milquta sew iżda għadu s'issa bla ebda soluzzjoni. L-aktar persuni innoċenti iżda li l-aktar qed jiġu impattati u ma jixirqilhomx li jiġu impattati mill-azzjonijiet industrijali huma l-istudenti. Bil-gvern qed jibqa' jkaxkar saqajh mal-edukaturi tal-MCAST b'detriment fuq l-istudenti.